Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li rridu nidħlu għas-sena l-ġdida b'ottimizmu u entużjażmu, sostnuti b'serħan il-moħħ li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Dr. Robert Abela għal dan f'messaġġ b'saħħtu minn ġewwa l-Berġa ta' Kastilja għas-sena l-ġdida tal-2023. Il-Prim Ministru beda billi sostna li wara sfida tant kbira bħal pandemija, il-Gvern rid li l-familji mhux biss ikunu jistgħu jippjanaw għas-sena li ġejja iżda wkoll għall-futur. Tenna kif biex dan isir illum pajjiżna għandu pjan imġeddet u magħżul mill-poplu nnifsu f'elezzjoni ġenerali. L-għażla tagħkom ma kienx biss dwar partit jew ieħor, iżda kienet għażla dwar x'ġejjin tridu għal pajjiżna. Għażiltu programm ta' ħidma b'1000 proposta biex nibnu futur sabiħ flimkien. Xejn ma jiġi mingħajr l-isfidi, iżda urejna għal darba wara l-oħra li bħala pajjiż kapaċi narfu l-mument. Undawru l-isfidi f'opportunità. Fil-kuntest tal-isfidi li għadda minnhom pajjiżna fl-aħħar xhur partikolarment minħabba l-gwerra u anke l-pandemija, Dr. Abela sostna li l-Gvern qatt ma mar quddiem il-poplu biex jaqtalu qalbu. Fil-waqt li qatt ma provajna nċekknu dak li qed jiġri barra pajjiżna, qatt ma ġejna qudiemkom biex naqtawlkom qalbkom. Fil-kuntest globali li qed ngħixu fih, f'Malta komplejna nieħdu deċiżjonijiet ħalli nagħtukom il-mezz li tkomplu tagħmlu kuraġġ. Għax grazzi għall ħidma tagħkom se nibqgħu lkoll mexjin il quddiem. Il-Prim Ministru fil-messaġġ tiegħu irrimarka wkoll l-importanza tal-fiduċja li kiseb pajjiżna tul din is-sena li reġa' lura għal normalità sħiħa. Hawn Dr. Abela ċenna r-rapporti ta' istituzzjonijiet internazzjonali u indipendenti li jagħtu konferma ta' kif il-Gvern qed iħaddem ekonomija b'saħħitha favur aktar għajnuna lill-familji. Da fost oħrajn bżidiet fiċ-Children's Allowance, żidiet fil-pensjonijiet, għotjiet ġodda lil first time buyers u anke lil dawk l-aktar vulnerabbli b'inizjattivi maħsuba apposta. It-tkabbir ekonomiku qed nużawh biex kull min jgħix f'dan il-pajjiż ikun jista' jgħix aħjar f'soċjetà li tħobb u f'pajjiż isbaħ li jaraf jagħti kwalità ta' ħajja mill-aqwa. Bekk il-Prim Ministru tenna l-konvinzjoni tiegħu għat-triq il-qudiem għal pajjiżna, da mhux biss għax għandu fiduċja f'pajjiżna, iżda wkoll għax pajjiżi oħra għandhom fiduċja f'Malta. Dan jidher ċar b'diversi sinjali fosthom dik li Malta se tibda sservi fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u li fl-istess waqt is-sena d-dieħla Malta se tospita summit li jiġbor fih il-pajjiżi kollha tan-naħa ta' isfel tal-Unjoni Ewropea. Dawn huma kollha sinjali b'saħħithom ta' kemm pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Huwa fuq dawn is-sinjali li rridu nidħlu għas-sena l-ġdida b'ottimiżmu u entużjażmu. Fuq kollox bis-serħan il-moħħ li għawdex u Malta għandhom ġejjieni sabiħ fejn flimkien nassiguraw kwalità ta' ħajja aħjar. Fismi, fisem Lidja u Georgia May u fisem il-Gvern nawgura lilkom kollha sena mill-aqwa.